Aktar studenti din il-ġimgħa komplew jiggradwaw mill-Università ta' Malta filwaqt li oħrajn organizzaw il-buscades tradizzjonali biex jimmarkaw dan il-jum tant importanti f'ħajjithom. Fost daqta sfafar u ċelebrazzjonijiet, dawn l-istudenti intlaqgħu fid-dar ċentrali mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek biex imbagħad iċ-ċelebrazzjonijiet issoktaw f'postijiet oħra bħal Belt Valletta, San Ġiljan u fl-Università stess. Dawk li jiċċelebraw il-ġimgħa filgħaxija kienu jinkludu l-istudenti mill-Fakultà tal-Ekonomija, il-Management u l-Accountancy, mid-Dipartiment tal-Psikoloġija, mill-Fakultà tal-Midja u l-Komunikazzjoni u s-Social Working. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek feraħ lil dawn l-istudenti kollha għas-suċċess akademiku li kisbu u kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Edukazzjoni Clyde Pooley, id-Deputat Kristi Dabono u l-kelliem ewlieni għall-Partit Nazzjonalista Peter Aġus. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net-Television tawgura l-isbaħ xewqat lil dawn il-gradwati kollha li temmew l-istudju tagħhom mill-Università ta' Malta.